Riċerkaturi Maltin fiħdan l-Università ta' Malta żviluppaw numru ta' testijiet ġodda għal kanċer tas-sider li mistennija jtejbu t-testijiet eżistenti u jagħmluhom inqas invażivi minn kif nafuhom illum. Fl-istess waqt se jgħinu biex il-kanċer jinqabad minn qabel u ma jinferix f'partijiet oħra tal-ġisem. Il-Professur Godfrey Grech, wieħed mill-koordinaturi ta' dan il-proġett imsejjaħ Accurate Cancer Tests, spjega kif dawn it-testijiet issa huma kapaċi li jaqbdu tipi diversi ta' kanċer minn test tad-demm. Dawn it-testijiet huma tanalizza t-tumuri. Tumuri tista' tanalizzah mill-materjal tat-tumur, imma anke tista' llum il-ġurnata billi żidna s-sensitività ta' dawn il-metodi kien nistgħu wkoll nanalizzaw partiċelli li joħorġu miċ-ċelluli tat-tumuri li jkunu fid-demm. Il-Professur Grech spjega li minn dawn it-testijiet li huma iktar sensittivi tista' tieħu informazzjoni fuq il-pazjenti mhux biss fil-bidu tad-dijanjosi, iżda tista' tibqa' tistħarreġ lill-pazjent waqt it-terapija. Qal li issa li l-prodott jista' jiġi kkummerċjalizzat qegħdin janalizzaw ukoll dawn it-testijiet fuq il-kanċer tal-musrana. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearne laqa r-riżultati ta' din ir-riċerka Maltija. Qal li bis-saħħa ta' testijiet bħal dawn, il-pazjenti se jibdew jingħataw kura aktar speċifika għat-tip ta' kanċer li jolqothom. Din ir-riċerka qiegħda tidentifika b'mod iżjed accurate, b'mod iżjed definit it-tip preċiż tal-kanser li wieħed ikollu u d-differenzi bejn persuna u oħra. Da jfisser li eventwalment wieħed ikun jista' jieħu trattament iżjed speċifiku, mhux it-trattament li jieħu kulħadd li għandu breast cancer, imma trattament li jieħu persuna individwali għal kanser individwali. Allura r-riżultati tal-kura tal-kanser ikun aħjar. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri qal li dan il-proġett kiseb l-appoġġ finanzjarju ta' 190,000 euro mill-programm Fusion tal-Kunsill Malti għax-Xjenza. Huwa spjega kif proġetti bħal dawn mhux biss qed iħallu impatt pożittiv f'pajjiżna iżda anke fil-kura paljattiva barra minn xtutna. Riċerka magħmula mir-riċerkaturi Maltin għax jibbenefikaw minn fond ukoll through l-MCST sabiex isiru screening test li huma inqas invasive għal biex jiġi diagnosed breast cancer. Biex ikun hemm breast cancer jiġi maqbud minn qabel u allura jkun jista' jiġi trattament u trattat minn qabel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.